Il-programm NetLive ikompli, għednilkom illum għandna ħafna mistednin magħna, nfakkarkom li jekk tixtiequ tipparteċipaw fid-diskussjonijiet u fil-diversi temi li nkunu qegħdin niddiskutu minn ħin għal ieħor matul il-programm tagħna, tistgħu dejjem tagħmlu użu mill-linja WhatsApp li nidejna din is-sena in-numru 777-82020 777-82020. U se nilqgħu magħna issa f'kollegament live permezz ta' Skype lil Monsinjur Mario Grech. Eċċellenza, nsellimlek is-serata tajba. Nsellem lilek u lit-telespettaturi kollha. Grazzi ħafna tal-li naqgħod magħna f'xandiera diretta fuq Net Television. Nifirħulek ħafna ta' din il-ħatra illi kienet festa f'Malta u Għawdex litteralment din l-aħbar li xkulħadd tkellem fuqha. Qabel xejn staqt ninsaqsik, Eċċellenza. Se tinħatar kardinal l-aħbar segwejnija kollha nhar il-Ħadd li għadda. Xtaqt nistaqsik fejn kont inti meta ħadd din l-aħbar għaliex żgur hija aħbar illi anke lilek personali timlik b'ħafna responsabilità. Kont fit-triq nista' jiġri naħseb dalwaqt nagħmlu l-appida għax inni nsemmija Via Giulia. Ġifieri ftit li lim mit-Tevere għaliex il-ħadd filgħodu ħriġt nieħu kaffè ma' wieħed saċerdot u risaq lejn id-dar biex għall-ikel. U għal-ħabta, u ngħidlek issa kont nitkellem ma' wieħed minn ħuti fuq it-telefon. Iċempilli telefonata u xaħ ħbib tiegħi minn Malta u qed ħanara xi jridu. Bil-kemm stajt nifhimhom għaliex tant kienu emozjonati qed imma x'inqala. Ilu ikkomunikaw li l-aħbar li il-Papa Franġisku kien għaddu kif ta' waqt l-Angelus. Jiena stess ma rridx nemminhom, imma mbagħad bdew deħlejn telefonati u messaġġi oħrajn illi ma stajtx imbagħad ma nemminx. Ovvjament, id-domanda tiġi naturali s-sejġri issa li ħafna qed jistaqsu meta se nkunu qegħdin inseguha issa, Eċċellenza, din iċ-ċerimonja li fiha ikun qegħdin jinħatru l-kardinali ġodda. Naf li hemm data diġà pjanata u x'hekk? Fit-28 tax-xahar id-dieħel jidhirli fil-4 ta' filgħaxija f'San Pietru fuq l-art tal-katedra jgħidulu. Naturalment minħabba s-sitwazzjoni ta' bħalissa qalu li jkun hemm ċerta restrizzjonijiet, ċerta limitazzjonijiet, imma il-konferiment tal-kardinalat u x'hekk ħajsejjer mill-Papa Franġisku dakinhar is-Sibt, imbagħad ukoll qalu li dolodu wara il-funzjoni kif issa saret drawwa il-Papa u l-Kardinali l-ġodda immorru nsellmu lill-Papa Benedetto. L-għada ikun hemm ukoll il-quddiesa fuq l-art tal-Maġġuri ta' San Pietru. Tajjeb, dan ifisser li se tibqa' qed nifhem li se tibqa' bbażat fil-Vatikan bħala parti mill-ħidma tiegħek, Eċċellenza? Issa mhux parti mill-ħidma tiegħi, il-ħidma tiegħi wara li temmejt il-Ministeru fid-Djoċesi ta' Għawdex ħadkun hawnhekk ġewwa l-Vatikan. F'dan id-dikasteru illi għandu bħala ħidma tiegħu is-sinodalità, is-sinodu tal-isfijiet illi jiġi ċċelebrat kull 3 snin u kif il-Papa jixtieq illi il-Knisja tkun iktar sinodali. Tibda mill-istess esperjenza li ssejr fid-djoċesijiet tagħna. Tajjeb, fi ftit kliem dan ħajkun il-qofol tal-Ministeru tiegħi issa bħala kollaboratur mal-Isqof ta' Ruma li huwa l-Papa. Ħansasik domanda naqra antipatka. Jekk intix tħoss in-nuqqas ta' Għawdex u Lawċin wara tant snin ta' ħidma bħala il-mexxej apostoliku tad-Djoċesi ta' Għawdex? Letta mill-domanda jkolli nistqar li nhar il-Ħadd li għadda fraħt imma il-ferħ ma kienx sħiħ.
għaliex ħassejt il-nuqqas tal-familja l-kbira, ġifieri nitkellem mid-dioċesi u mill-ħbieb kollha tiegħi. Veru li hawnhekk jiena bħalissa qiegħed noqgħod għand il-patrijiet Agustinjani fil-kurja tagħhom u għalija hija familja oħra, però nhar il-Ħadd iva d-domanda li tagħmilli nistqar li ħassejt in-nuqqas tal-komunjoni illi għext mhux biss dawn il-15 sena bħala isqof imma ħajti kollha kemm hi. Għawdex u Malta żgur kienu maqgħudin miegħek imma fl-ispirtu min jaf kemm irċevejt messaġġi u telefonati matul il-ġurnata tal-Ħadd, Eċċellenza, bla dubju. Issemmi din ukoll tittini possibilità li ngħid grazzi lil dawk kollha li kitbu, jiena nipprova nwieġeb il kulħadd imma naturalment irrejt ftit ta' żmien għaliex miraklu nittama li la l-mobile lanqas il-computer ma kkraxxjaf. Xtaqt nistaqsik domanda qabel ma nagħlqu din l-intervista, Eċċellenza. Il-messaġġ illi twassal inti kważi fil-bidu ta' din it-triq il-ġdida issa li diħel fiha bħala kardinal. X'inhu l-messaġġ tiegħek lill-Lawċin u lill-Maltin? Jiena qabel ma tlaqt minn Għawdex wara li kien hemm l-ordinazzjoni ta' l-isqof Tewma iltqajt miegħu u tlabtu iberikni. U qalli imbierkek għax issa inti ħadd tkun il-kustodju tal-komunjoni fil-Knisja. Ma nafx eżatt kienx konxu mill-profondità ta' dak il-kliem, però naħseb li f'dik il-frażi kustodju tal-komunjoni ġabar il-Ministeru tiegħi u il-messaġġ li nixtieq inwassal mhux biss lill-knejjes f'pajjiżna Malta u Għawdex imma lill-Knisja kollha kemm hi. Illi nippruvaw ngħixu din il-komunjoni, din l-għaqda ta' bejnietna ħalli fejn hemm il-għaqda hemm il-qawwa. U l-qawwa tagħna hi li nwasslu l-Vanġelu ta' Ġesu Kristu lill-oħrajn biex il-bniedem ikun iktar bniedem. Eċċellenza, ningrazzjawk ħafna u nawgurawlek mill-ġdid għal din il-ħatra bħala kardinal ġdid tal-Knisja Kattolika. Grazzi ħafna. Nirringrazzjaw lil Monsignor Mario Grech illi oġbu jisilfilna ftit ħin, ftit mill-minuti prezzjużi tiegħu fil-ħidma tiegħu li għaddej bħalissa fil-Vatikan sabiex nagħmlu din l-intervista f'xandira diretta. Ħamorru għal waqfa qasir oħra ta' ftit reklami, ma niġu lura naqilbu għad-diskussjoni politika, niddiskutu l-budget, niddiskutu d-diskorsi li twassal nhar it-tnejn fil-Parlament mill-kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grech. Aktar tard ukoll inkunu qegħdin insegwu l-editorjal ta' Roberta Bonello li llum ukoll jiffoka fuq il-budget u lejn l-aħħar parti tal-programm se nitkellmu mal-assoċjazzjoni li tirrappreżenta r-restoranti f'pajjiżna naraw ftit l-inkwiet u l-inċertezza li bħalissa dejjem minna numru ta' establishments tal-catering u allura dak li għandha xtejt l-assoċjazzjoni li tirrappreżenthom. Komplu seguna break qasir.